Sa mill-bidu tal-leġislatura din l-amministrazzjoni uriet impenċar lejn il-Gżira Awċija. Xhieda ta' dawn huma l-proġetti li saru u qed isiru f'Għawdex li jaqbżu l-50 miljun euro. Fost oħrajn proġett li għaddej b'ritmu maġġel huwa dak fuq il-bini tad-dar tal-anzjani f'Għajn Sielem. Dan il-proġett b'investiment ta' 6 miljun euro mistenni joħloq impjiegi ġodda fil-kura tal-anzjani. Id-dar se jkollha 70 kamra u b'kollox se tkun tista' takkomoda mal-140 anzjan. Sar ukoll xogħol biex jinbidlu s-servizzi tul 10 kilometri minn Hondo ir-Rummin sa ta' Ċenċ. Xogħol ta' 2 miljun euro li fost l-oħrajn involva l-kisi ta' tarmak tul dawn it-toroq. Proġett estensiv ieħor li wasal kważi fit-tmiemu huwa tisbieħ fi vjali 8 ta' Settembru, Misraħ il-Vitorja u tsuntir quddiem il-Bażilika ta' Santa Marija Bambina fix-Xara. Xogħol li jinvolva pavimentar ġdid, sistema ta' dawl ġdid, tisbieħ u asfaltar. Proġett li ser jiġi jiswa madwar 3/4 miljun euro. Meta żar il-proġett il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna esprima s-sodisfazzjon u l-viżjoni tal-Gvern għal Għawdex. Kontent ħafna b'dak li rajt, għaw motivazzjoni kbira tara l-Għawdex jagħmel kambjament qawwi fi żmien qasir u żgur li da sosten mill-Gvern se jibqa' għaliex huwa investiment li se jirrendi. Riċentament il-Gvern ħabbar li se jiġu allokati 16 miljun euro għaż-żona industrijali tax-Xewkija li permezz tagħhom se tinħoloq il-possibilità li madwar 25 intrapriża żgħar u medji jkunu jistgħu joperaw minn 2 siti fiż-żona. Bl-ewwel tenders mal-proġett se jkunu pubblikati dalwaqt. Il-Ministru għal Għawdex Anton Refolo innota li dan il-Gvern mhux jinsa lill-Għawċin. Naħseb li dan il-mod aħna qegħdin nagħtu indikazzjoni sinjar ċar favur il-Gżira Awċija. Intant il-Ministeru għal Għawdex qed jistenna li fil-ġimgħat li ġejjin joħorġu l-permessi sabiex jibda l-bini ġdid ta' qorti fi triq Borċ Olivieri Rabat. Bekk mhux biss il-qorti tiġi rilokata miċ-Ċittadella f'post aktar konvenjenti u modern, iżda l-proġett se jinkludi wkoll parkeġġ taħtu biex itaffi l-problemi eżistenti fl-inħawi. Dan minn barra li saru diversi xogħlijiet estensivi li laħqu l-14 miljun euro u li twettqu f'dawn l-aħħar snin għar-restawr u r-riabilitazzjoni tal-ġawra Awċija iċ-Ċittadella.